Fid-dawl tal-liġi l-ġdida li permezz tagħha twaqfet l-Awtorità tal-Artijiet, il-ġimgħa d-dieħla se toħroġ sejħa l-espressjoni ta' interess għal periti indipendenti biex jagħmlu l-evalwazzjonijiet tal-artijiet li jaqbżu il-valur ta' 400,000 euro. Ħabbar dan il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borg waqt żjara flimkien ma' Segretarju Parlamentari għall-Ippjanar u s-Suq tal-Proprjetà Krista Ġus li fiha iltaqgħu għall-ewwel darba mal-ħaddiema kollha fih dan l-Awtorità tal-Artijiet u l-Bord tal-Gvernaturi. Borg żied jgħid kif l-uffiċċju konġunt li jamministra l-proprjetà tal-Gvern u l-Knisja qiegħed jiġi ristrutturat għal dan ir-reklutaġġ. Sostna li biż-żieda ta' periti indipendenti se tkompli tiżdied it-trasparenza fl-evalwazzjonijiet li jsiru fil-valur tal-proprjetà tal-Gvern waqt li se tnaqqas il-pis tax-xogħol minn fuq periti tal-Awtorità. Naħseb li l-Awtorità tal-Artijiet se tkun qiegħda tagħmel biex xogħol tajba anke issa l-fatt li qed nintroduċu li l-istimi jsiru minn 3 periti indipendenti mill-Awtorità u mill-Gvern kif ukoll anke li l-proċessi u l-applikazzjonijiet ikunu kollha online. Il-Ministru spjega kif il-Bord qiegħed jiltaqa' b'mod frekwenti sabiex l-applikazzjonijiet li jsiru mal-Awtorità jiġu approvati b'mod effiċjenti u skont il-liġi l-ġdida. Carlo Mifsud, kap eżekuttiv fih-dan l-Awtorità, sostna ma' One News li fil-ġimgħat li ġejjin se jiżdiedu l-ħaddiema u l-uffiċjali fl-Awtorità sabiex ikun hemm iktar effiċjenza u trasparenza. Flimkien ma' dan se jkun hemm ukoll titjib fis-settur tal-IT fejn inħareġ tender għal sistemi ġodda imħallsa mill-Unjoni Ewropea. Challenges hawn ħafna għal dawn l-aħħar snin hawn kien hawn nuqqas ta' riżorsi kbar, kemm umani għandna ħanamlu drive issa biex nimpjegaw iktar nies għax hemm bżonn għax hemm backlog kbir. U għandna challenges oħra, speċjalment fejn jidħol IT. Se ninvestu daqt, għandna kif rixna tender biex ningeġġjaw konsulenti li ħajwassalna biex nagħmlu sistemi ġodda u dawn ħajkunu funded mill-EU. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ippjanar Krista Ġus saħaq dwar l-importanza tal-artijiet bħala assi tal-poplu u wera l-apprezzament tiegħu għall-ħidma bla għeda li saret tul dan is-sajf sabiex jitħaffu l-proċessi u jintlaħqu l-iskadenzi stipulati.